Proġett ta' riċerka dwar il-puplesija li se ssir mill-Università ta' Malta sabet l-appoġġ finanzjarju tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi. Il-finanzjament ta' 150,000 euro se jgħin biex dan il-proġett jagħmel riċerki ta' proċeduri ġodda ta' trattamenti biex inaqsu l-ħsara fil-moħħ wara attakk ta' puplesija. Il-kap eżekuttiv tal-RIDT Wilfred Kennelly qal li l-proġett ħajsir fuq perjodu ta' 3 snin. Proġett ta' riċerka fuq dak li għandu x'jaqsam mal-puplesija, mal-stroke. U dan il-proġett ħajkun mifrux fuq 3 snin, ħajsir studju biex nkunu nistgħu naraw, ir-riċerkaturi tal-Università jkunu jistgħu jaraw kif jista' ikun hemm terapiji ġodda illi jgħinu lil min jintlaqad bil-stroke, bil-puplesija, biex fl-ewwel fażi fil-bidunet ta' dan l-attakk tal-stroke li jkollhom ikunu jistgħu jnaqsu mill-ħsara li ssir lil-moħħ. Is-Sur Kennelly qal li x-xogħol fuq din ir-riċerka diġà beda u d-donazzjoni se tgħin biex isir aktar xogħol marbut magħha. Il-xogħol mhux ħajibda issa diġà beda, ilu għaddejn, però b'din l-injection li ħajtuna ta' 150,000 euro l-Alfred Mizzi Foundation inkunu nistgħu nżidu l-capacity li jsir dan ix-xogħol permezz ta' equipment u permezz ta' anka xogħol li jsir l-istudji, l-esperimenti li jsiru fil-laboratorji. Derek Vella kelliem għall-Fondazzjoni Alfred Mizzi qal li biex ikun hemm avvanz fis-settur tas-saħħa irid ikun hemm riċerka tajba ħafna. Issa fis-saħħa ħafna fil-land u fil-qasam tas-saħħa importanti ħafna. Jekk jittejbu l-affarijiet, irid ikollha ir-research. F'Malta aħna għandna laki ħafna li l-Università qiegħda taħdem fix-xogħol fir-research state of the art. U aħna proud li aħna qegħdin is-soċjati magħhom. Din hija l-ikbar donazzjoni ta' fondi li qatt ingħatat lit-Trust tar-Riċerka fih dan l-Università ta' Malta mindu twaffqet fl-2010.